Is-Super One qed jgħid li l-proġett mar-roundabout ta' ħal-Qormi se jkun qed itejjeb l-aċċessibilità, iżda n-nies, speċjalment ir-residenti qriema, jaħsbu totalment l-oppost. Fil-fatt fuq il-medja soċjali kien hemm barax ta' kritika għal proġetti li ħabbar il-Gvern, kif ukoll għax-xogħlijiet li qed isiru bħalissa brabta mas-sistemi ta' drenaġġ u distribuzzjoni tal-enerġija. Iżda minn hekk il-kritika hija indirizzata għal dak li se jiġri wara li jitlesta dan it-tħaffir fejn Infrastructure Malta se tkun qed tonfoq flus kbar biex prattikament iżżomm l-istess karreġjati. Il-Gvern minnaħa tiegħu qed isejħilha organizzazzjoni aħjar għall-luqa Ormi Junction, iżda fir-realtà mhux se jinbidel kważi xejn, tant li anke n-nies innotaw dan il-fatt. Diversi kummenti fuq Facebook jinsistu li biex il-problema ta' traffiku f'dawn l-akwati tittaffa xi ftit hemm bżonn intervent maġġuri bil-maġġoranza jsemmu ħtieġa li jsir underpass li jgħaddi minn taħt ir-roundabout. Anke taħt ir-rapport tal-Midja Laburista n-nies ma qadux lura milli jikkritikaw dak li qed jiġri. Buħud jistaqsu lill-Gvern jekk tassew jemminx li b'dan il-proġett u se jsolvi l-problema kontinwa ta' konġestjoni li jkun hemm ma' din ir-roundabout. Kien hemm ukoll kritika qawwija għal mod kif qed jiġi devjat it-traffiku bħalissa sakemm għaddejjin ix-xogħlijiet. Persuna partikolari tiddikjara li tixtieq tkun taf min hu l-professur li qed joħroġ b'dawn l-ideat, speċjalment l-eluq tal-aċċess. Oħrajn qalu li fiż-żona tant qed ikun hemm konġestjoni f'kull ħin tal-ġurnata li tispiċċa mweħħel filwaqt li kien hemm min iddeskriva din is-sitwazzjoni bħala ġennata.